Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. L-ex-direttur tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Alessandro Farrugia akkuża lil partit tal-Oppożizzjoni li huwa determinat li jibqa' ggranfat bis-saħħa kollha mal-passat u bekk jinsab fi stat ta' disperazzjoni u paraliżi li ma bħalu. Huwa ddeskriva lil Partit Nazzjonalista bħala partit maqbud fi żmien f'realtà li ħoloqu stess, assorbit fih innifsu filwaqt li jinjora id-dinja temm barra. F'artiklu pubblikat fil-Gazzetta Times of Malta, Farrugia qal li l-problema ta' partit mitlu f'kunflitt li ħoloqu stess mhuwiex biss il-kap Bernard Grech. L-eks-strateġista tal-PN innozza li għall-biċċa l-kbira tal-elettorat, il-Partit Nazzjonalista mu jippreżenta xejn la tanġibli u lanqas intanġibli. L-ex-direttur tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ma naqatx milli jippunta s-subaw lejn id-diversi fazzjonijiet fil-partit u qal li hemm wisq minnhom kemm minn ġewwa kif ukoll minn barra. Huwa rimarka li bosta minnhom qed jippruvaw ixejnu lill-oħrajn biex ikollhom aktar ħakma fil-partit. Semma li hemm wisq li jaħsbu li jifhmu f'kollox, wisq li qed jaħdmu minn barra biex iħarbtu lill-oħrajn, wisq li għandhom riżentiment għal xi ħaġa jew oħra, wisq li jippritkaw minn fuq il-pulptu tagħhom għaliex jaħsbu li huma ispirati mid-divin, wisq li jfittxu parir fil-privat u mbagħad jużawh kontra l-oħrajn fil-pubbliku, u wisq li għadhom maqbudin fl-modi. Farrugia qal li l-istat li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista huwa akkaġunat minn 5 fatturi: nuqqas serju fejn jidħol it-teħid ta' deċiżjonijiet sodi, il-biża' mit-tibdil, l-istmerija l-kritika kostruttiva, il-konfużjoni bejn li tkun konservattiv u li tkun fundamentalist u l-aktar importanti illi l-Partit Nazzjonalista mhux jaċċetta l-fatt li s-soċjetà inbidlet. Huwa ddeskriva l-attitudni tal-Partit Nazzjonalista quddiem soċjetà li evolvit bħala waħda patriarkali. Alessandro Farrugia kiteb li wara l-pubblikazzjoni ta' dan l-artiklu fit-Times of Malta jistenna li se jikkritikawh. Fil-fatt kiteb hekk: wara kollox, kif waħda mill-membri ewlenin tal-amministrazzjoni tal-partit poġġieta b'mod ġentili ftit tal-jiem ilu, dawk li semgħu leħinhom huma opportunisti, kritiċi dilettanti, beżżija u potenzjalment għandhom ambizzjonijiet personali. Alessandro Farrugia li kien qrib ħafna ta' Bernard Grech u kien ħadem miegħu sa mill-kampanja l-elezzjoni għal kap, telaq mill-kariga ta' direttur tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista f'Diċembru tal-2021 u dak iż-żmien saħaq li kien għamel hekk għal raġunijiet personali. Wara jinħatar Simon Vella Gregory, iżda anki dan abbanduna l-bastiment wara inqas minn sena. Anki hu qal li kienet jagħmel dan għal raġunijiet personali. Dwar ir-riżenji fil-Partit Nazzjonalista fl-artiklu tiegħu Alessandro Farrugia kiteb hekk: meta l-loġika ssir il-loġika dak li jkun jitlaq b'ħeffa u jgħid li qed jagħmel dan għal raġunijiet personali kif fil-fatt għamilt jien. Kien hemm oħrajn qabli u oħrajn warajja.